Taqt insemmi filgħodu ma kienx għalhekk Marbek. Kien għar-raġuni illi jiena filgħodu nista' nagħti xeħta partikolari l-ġurnata tiegħi billi niddeċiedi jiena min se nkun. F'liema sens. Mela, għandek ħafna nies pereżempju illi l-ewwel ħaġa tiġihom f'moħħhom kemm jiena ħoxna, kemm jiena għażjiena. U l-ħsibijiet jiġu u nagħmlu aħna, nażlu aħna x'nagħmlu bihom. Bħal dak is-sħab Marbek illi pereżempju f'ġurnata sabiħa tara sħaba. Inti tista' jew toqgħod tgħid ara naqra dik is-sħaba kif ħassret il-ġmiel ta' sema li kien hawn kemm miżejda, ma nista' nassossjona fuq dik xi ħaġa negattiva. Issa jista' jkun tkun ġurnata kollha sħab u tgħid il-laħwa xi dwejjaq ta' temp kollu sħab. Nista' jew noqgħod nirribella u nindanna, jew inkella pereżempju naqbad xi umbrella u niprofa nkeċċi sħab li ovvjament ma taħdimx. Jew inkella nista' ngħid orrajt. Ġurnata msaħba. Msaħba. X'inhi l-kelma? Msaħba. Imsaħba. Ġurnata sħab? Insomma, ġurnata sħab imma jiena x'se nagħmel bil-ġurnata. Għax aħna ngħidu msaħħab illum. Msaħħab. Intlift, skużani. Insomma, hemm ħafna sħab u ngħidlek jiena ma nistax inkeċċih jew inżidu jew innaqsu. Il-ħsibijiet tagħna huma l-istess. Nista' jiena anka jekk hu filgħodu jiġu ħsibijiet illi verament idejquni. Hemm minnhom li jkun jista' jkun ġibthom bidejja jekk qed niskrollja fil-mobile. U hemm oħrajn li jista' jkun jiena qont hekk, qont imħasseb. Imma x'nagħmlu imbagħad f'dawk il-ħsibijiet hija għażla tagħna. Mela daw qegħdin hemm awtomatikament. Jiena ma nistax nikkontrolla sħab u ma nistax nikkontrolla xi ħsibijiet jiġuni. Però x'ħan nagħmel bihom iħollu jorbot kollox. Mela jekk jien għandi tendenza li pereżempju filgħodu ngħid kemm jiena oħxon, kemm jien mitluq, kemm jiena żien, u anke jekk ġie dak il-ħsieb bqajt nemmnu u nsostnih, hemm tendenza li bqija tal-ġurnata moħħi Marbek ħajtini raġun. Iva. Għax moħħna ħafna nies jaħsbu li moħħna jaħdem dejjem favorina. Veru. Moħħna huwa kkundizzjonat ħafna. Moħħna l-iktar li jimpurta li aħna nibqgħu ħajjin. Skont x'inti ħin. Mela, il-ħsibiet ħajġu waħedhom, però mbagħad x'nagħmel b'dawk il-ħsibiet ħajħollu jorbot kollox. Mela llum għandi appell sempliċi għal min qed jisma'na. Meta jiġu dawk il-ħsibiet, inti tihom direzzjoni differenti. Tajt ħanipprova nkeċċihom, imma jekk ġini ħsieb li bniedem għażien, jiena ħanajt, jiena Marbek u jiena persuna biżla. Jiena Marbek u jiena persuna fit u healthy. Tajt li fit u healthy qas niċċaqlaq. Imma meta nibda nagħti dik id-direzzjoni, isnina qed ngħid isma' bħalissa qiegħed tal-pjetà, irrid immur il-mellieħa. Irrid immur il-mellieħa, madni tal-pjetà, vera, ma hemm irrid nasal. Mela meta aħna ħanajdu, isma' jiena pereżempju persuna fit, jiena persuna healthy, id-deċiżjonijiet, mhux il-ħsibijiet, id-deċiżjonijiet li ħanieħu matul il-ġurnata għandhom tendenza kbira illi jsostnu dak li ddeċidejt illi jiena ħanagħmel l-ewwel ħaġa filgħodu. Sewwa. Mela hawnhekk jibda kollox. Qabel ma nintilfu fuq kemm tħaxxen il-figolla u kemm iraqqaq l-ilma u ma nafxiex li nibdew nisimgħu ħafna dan iż-żminijiet, ejja nagħtu identità, ejja nagħtu direzzjoni għax il-moħħ tagħna huwa l-logħba fejn tista' tintrebaħ u tintilef faċilment.